Wara ammont konsiderevoli ta' sottomissjonijiet fil-konsultazzjoni pubblika dwar l-eutanazja volontarja assistita li għalqet l-erba, il-Prim Ministru Roberta Bela għalli wara li ssir analiża l-kummenti kollha li saru min-nies, eventwalment se tressa leġiżlazzjoni fil-Parlament. Il-Prim Ministru għal dan waqt li kienet iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Hawnhekk Dr. Bela qal li d-dibattitu ma kienx wieħed politiċizzat u kien hemm diversi perspettivi differenti. Semma kif sar investiment multimiljonarju fil-kura paljattiva qabel ma bdiet tiġi diskussa din il-konsultazzjoni pubblika. Ġifieri ċertament anka jiena personali, ġifieri l-ewwel assigurajt li qed nofru l-aqwa forma ta' mediċinali u ta' servizz u ta' infrastruttura fil-kura paljattiva qabel ma nidejna d-dokumenti. Ġifieri ċertament li dan mhuwiex intis biex jieħu il-post tal-aqwa kura paljattiva, anzi l-kura paljattiva hija xi ħaġa li rridu nibqgħu nsaħħuha u ninvestu fiha. Il-Prim Ministru qal li kieku l-Gvern jaqbad joħroġ abbozz ta' liġi ikun qed jinjora is-sottomissjonijiet kollha li ddaħlu mingħand diversi persuni. Sa dan it-tant fl-istqarrija s-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riformi Rebecca Buttigieg qalet li tmiem tal-konsultazzjoni pubblika dwar l-eutanazja volontarja assistita mhuwiex it-tmiem tal-proċess konsultattiv u fil-jiem li ġejjin għandha laqgħat oħra skedati fosthom mal-imsieba soċjali. Irringrazzjat lil pubbliku u lil laqdiet li għamlu sottomissjonijiet varji tagħhom kif ukoll il-persuni attendew il-laqgħat fil-komunità u qasmu l-esperjenzi l-familji tagħhom dwar dan is-suġġett li qajjem tant emozzjonijiet.